Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Ġie ffirmat ftehim li permezz tiegħu sar qbil biex studenti universitarji mill-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija u mill-Fakultà tad-Dentistrija ikunu assenjati għal perjodu ta' taħriġ fir-Residenza San Vincenz de Paul u faċilitajiet oħra madwar Malta dan biex ikollhom taħriġ prattiku marbut mal-linja tal-istudju tagħhom. Dan il-ftehim se jwassal biex l-istudenti jkollhom aċċess għal taħriġ kliniku tal-ogħla livell. Il-ftehim bejn il-Ministeru għall-Anzjanità Attiva u l-Università ta' Malta ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet spjegata l-importanza li studenti jkollhom dawn l-opportunitajiet li jipprattikaw dak li jkunu qed jitalmu permezz ta' perjodi ta' taħriġ f'postijiet tax-xogħol relatati mal-istudji tagħhom. Il-Ministru Clifton Grima ffaħħar il-ħidma li saret li waslet għal ftehim u qal li dan juri l-impenn fil-qasam edukattiv. Minħa tiegħu il-Ministru Joe Etienne Abela qal li mill-esperjenza tiegħu jaf kemm huwa essenzjali il-bedside teaching li jgħin biex jifforma tobba dedikati. Ir-rettur tal-Università ta' Malta il-Professur Alfred J. Vella wera sodisfazzjon għal ftehim iffirmat. Sostna li l-Università hija gburija b'dan il-ftehim biex l-istudenti mediċi jiksbu esperjenza u ħiliet billi jkunu esposti għal xenarji reali il-barra mill-klassijiet.